Fil-Berġa ta' Kastilja l-Prim Ministru Roberta Bela laqa l-Korp tal-Konsli Onorarji fl-okkażjoni tal-iskambju ta' awguri fil-bidu tas-sena l-ġdida. Dr. Bela stqar li l-Konsli għandhom pożizzjoni unika li permezz tagħha jaħdmu fil-qalba tar-relazzjonijiet bilaterali u direttament maċ-ċittadini u l-intrapriżi tal-pajjiżi li jirrappreżentaw. Għalli li r-rwol tagħhom jippermettilhom jidentifikaw opportunitajiet ta' kollaborazzjoni fl-oqsma ekonomiċi, edukattivi, xjentifiċi u kulturali. Sostna li fil-ħidma tal-konsolari dawn iservu ta' pont bejn l-aspirazzjonijiet ta' pajjiżna u dawk li l-inminxtutna. Iżda qabel ma nħarsu l-qudiem huwa importanti li nifhmu minn fejn ġejna. Malta għandha storja ekonomika u industrijali li tmur ferm lilin minn dak li spiss ikun magħruf barra minn xtutna. Minn pajjiż illi dari kien bbażat fuq l-industrija tal-gwerra, kattarna il-vantaġġi tagħna bħala ċentru strateġiku marittimu u kummerċjali ġewwa l-Mediterran biex fi spazju relattivament qasir ta' ftit 20 ta' snin bnejna ekonomija iddiversifikata kif ukoll reżiljenti. F'dan il-kuntest qal li s-servizzi finanzjarji, trasport marittimu, it-turizmu u l-manifattura fost oħrajn jiformaw il-qalba tal-identità u s-saħħa ekonomika ta' Malta. Sostna li l-iżvilupp ta' dawn l-oqsma kien frott tal-investiment fit-talent tal-Maltin f'qafas regolatorju sod u f'konnettività li taqqat lil Malta mal-Ewropa u lil minna. Jirrefera l-Viżjoni Malta 2050 u li din mhix viżjoni astratta imma estensjoni naturali tal-vjaġġ ekonomiku soċjali li pajjiżna mexa lejh tul dawn l-aħħar deċenji. Temli biex din il-viżjoni tirnexxi tirrikjedi impenn kollettiv u li tissaħħaħ permezz tar relazzjonijiet internazzjonali tagħna.